Zizi, kif inti? Ara baba, lesta biex issajjar? Kif int Nunu? X'qed iddoqsa bih? Fejnu tetu? Ara fejnu? Moħħok hemm b'dak il-ballun? U dan min għadda jiġri? Ġiġi kien? Kika hawn qed tbitter xi ħaġa ġdida u Meme hawn ukoll. Lesta għall-eżerċizzju. Aħna nistgħu nibdew. Intom lesti biex nibdew? Tlaqna! Hello, tfal. Tħossu għadin isħana li għaw fl-arja l-lum? Ħarsu ftit lej dik ix-xemx. L-arja saret sħuna. Il-ġranet huma twal ħafna u jibqgħu mdawlin sa tard filgħaxija. U l-ġgieget ħoxnin? Dawk tfajnihom lura fil-gwardarobba. Qed taqtaw fl-ma staġun wasalna? Ekku, wasalna fl-istaġun favorit ta' ħafna minna, is-sajf. Is-sajf Malta huwa mill-isbaħ, imma x-xemx tiegħu kapaċi tkun b'saħħitha ħafna. Meta noħorġu barra naraw ħafna nies libsin nuċċalijiet tax-xemx u l-kpiebel biex jipproteġu rashom. U jekk ikunu għaddejjin minn ħdejn xi siġar fil-kampanja jew fil-ġonna, nibdew nisimgħu ħoss partikolari ħafna. Ħsejjes li jinstemaw biss fis-sajf. Isimgħu ftit. Ta' fuq dan il-ħoss? Dan huwa l-ħoss tal-werżieq. Inset ċkiken ħafna li jħobb isħana u joqgħod ikanta fuq is-siġar b'kemm għandu saħħa l-ġurnata kollha. Fis-sajf minħabba sħana kbira, aħna jaqbadna ħafna ħaġġ. Għalhekk huwa importanti ħafna li nixorbu ħafna ilma frisk. U meta nkunu qegħdin bil-qiegħda nippruvaw nistrieħu xejn ma jgħin aktar minn ftit riħ biex nifriskaw. Meta ma jkunx hemm riħ minn natura, nistgħu nużaw xi ħaġa sempliċi bħall-imrewħa biex inkunu nistgħu nċaqalqu l-arja aħna stess. Fir-razzett ix-xemx qed tiżreġ ħafna. Wasal is-sajf u miegħu ġiet ukoll sħana li tħallik bla nifs. Baba u Zizi marru jistkennu taħt il-weraq tas-siġra l-kbira biex isibu ftit dell għax ma felħux jibqgħu jilagħbu fix-xemx. Xi sħana tgħid baba waqt li tixxotta wiċċha, lanqas naqra riħ hawn illum. Tisma' biss il-werżiq ikanta. Waħda, tetu jgħajjat lil sħabu biex jidħlu lura d-dar u jagħmlu attività flimkien. Tetu ġitu l-idea li jagħmlu mrewħa tal-karti biex meta jħossu sħana u ma jkunx hemm riħ ikunu jistgħu jrewħu huma. Ejja ħanaraw. Fuq il-mejda, tetu għandu ftit karti koloriti biss. Huwa jaqbad waħda u jibda jirwija biċċa biċċa. B'hekk tetu għamel imrewħa sempliċi perfetta għal ġranet sħan tas-sajf. Sajf. Xemx. Sħana. Ilma. Nifriskaw. Tfal, tafu xi żmien hu? Iva, waslu l-vaganzi. Beda żmien ta' ferħu xalar, temp sabiħ u l-ġranet twal, daqshekk skola, daqshekk xogħol, nista' ngawdi l-baħar blu. Xi tħobb ramel jew blat, ejjew ħanixtru ġelat, xi ġmiel il-baħar tal-ġen, ġib l-umbrella ħalli nistken. Beda żmien ta' ferħu xalar, temp sabiħ u l-ġranet twal, daqshekk skola, daqshekk xogħol, nista' ngawdi l-baħar blu. Attent li ma tmixxi brama, tagħmilx ħafna ħin fi sħana, ixrob l-ilma żomm fid-dell, dejjem ilbes xi kappell. Beda żmien ta' ferħu xalar, temp sabiħ u l-ġranet twal, daqshekk skola, daqshekk xogħol, nista' ngawdi l-baħar blu. Ejjew
ejjew ħanibnu kastell, kemm hawn bebbux u artzell, ejjew ħanozzu sal-qiegħ, ara ftit kemm affarijiet sbieħ, beda żmien ta' ferħu xalar, temp sabiħ u l-ġran itwal, daqshekk skola, daqshekk xogħol, nista' ngawdi l-baħar blu. Biex inżommu moħħna frisku mqajjem, ser nilagħbu logħba. Sib id-differenza. Araw ftit dawn iż-żewġ stampi ta' sħabna jistrieħu fid-del. L-istampa tan-naħa tax-xelluk u dik tan-naħa tal-lemin jidhru l-istess. Imma xi affarijiet tbidlu. Tridu tgħinuni insib it-tliet differenzi? Lesti? Iftħu għajnejkom beraħ. ħarsu l-fuq net lejn ix-xemx il-kbira. Fl-istampa tax-xelluk, ix-xemx qiegħda tiddi u titbissem. Imma fl-istampa tal-lemin, ix-xemx għandha xi ħaġa fuq għajnejha. X'inhi? Hekku, ix-xemx fit-tieni stampa libset nuċċali tax-xemx iswed. Derila li kien hemm wisq dawla li wkoll illum. Issa ħarsu lejn il-ħabiba tagħna baba. Fl-ewwel stampa, x'għandha eżatt ħdejha fuq il-ħaxix biex tixrob minnu? Għandha kikra bl-ilma frisk. Imma fit-tieni stampa, il-kikra tal-ilma sparixxiet. Baqa' l-aħħar waħda. Fittxu sew ħdejn tetu. Fit-tpinġija tax-xelluk, tetu qiegħed ixejjer imrewħa li jagħmilha minn karta ħamra. Imma jekk tħarsu lejn tetu fl-istampa tal-lemin, l-imrewħa tiegħu tbidlet f'kulur ieħor. X'kulur saret? Proset, l-imrewħa saret blu. Bidilha malajr biex isib waħda li tagħmel iktar rieħ. Is-sajf kapaċi jkun sħun ħafna, imma iġib miegħu ġranet mill-isbaħ mimlijin dawlu ħsejjes uniċi bħal tal-werżieq. Meta toħorġu tilagħbu barra f'dawn il-jiem twal, ftakru dejjem fil-pariri li skoprejna llum. Fittxu d-del taħt siġra, ilbsu il-kappell tagħkom, ixorbu l-ilba u jekk tagħmel wisq sħana, għamlu imrewħa. Żgħira tal-karti kif għamel tetu. Ciao ciao. Saħħa u mħabba u ħafna paċi u slim. Saħħa u grazzi kemm ħadna gost flimkien. Nispera li nerġgħu narawk, nispera tkun ferħan. Għax samaħna nerġgħu narawk, nixtiequlek tkun daħkan. Darb'oħra ngħidu merba, mallum saħħa ċaw ċaw. Darb'oħra nilqgħuk għandna imma llum ser ngħidu